fil-palazz fejn naħdmu ngħixu ġat waħda tinkiteb li gerxet il-kollha sa anke lill-penxi. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kont qed ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ara, mela ġejtu? Lanqas temnu xi ġrali. Sparixxiet l-istatwa. Jekk naqbad min, ma tkun ma tafux nagħmel. Għalhemm mara, kif għandi naqra ħin, ħanaqra ktieb. Katrina u l-Pumpieri. Kull nhar ta' Ħadd, Katrina u l-familja tagħha kienu jħobbu joħorġu. Il-papà kienu ħobb joħodhom iżuru postijiet sbieħ. Dakinhar il-papà xtaq jurihom post ġdid fil-kampanja. Katrina u Ġużè għamu kmieni. Flimkien ma' missierhom ippreparaw basket b'xi ġugarelli. Missier Katrina fetaħ il-kaxxun u ħareġ lenti. Huwa poġġiha fil-basket mal-ġugarelli. Ġużè staqsa: "Pa, dik x'inhi?" "Dik lenti," wieġeb il-papà. "Illum se nużaw il-lenti biex infittxu u naraw in-nemel żgħir fil-ħamrija. Bil-lenti l-nemel inkunu nistgħu narawh ikbar." Kienet ġurnata xemxija. Fil-bogħod kien jidher il-baħar. Kif waslu, Ġużè beda joħroġ il-ġugarelli mill-basket. Il-mamà fetħet siġġu u qadet bil-qiegħda taqra ktieb. Il-papà ħareġ il-lenti u bdew ifittxu n-nemel u l-insetti qalb il-ħaxix. Kien hemm ħafna ħaxix niexef. Il-papà ħalla l-lenti għal ħin twil fuq l-istess roqa ħaxix. Is-sħana tax-xemx għaddiet minn ġol ħġieġa tal-lenti u fejn minnhom bdiet tiela daħna bajda minn ġol ħaxix. Il-ħaxix niexef malajr jaqbad. Id-daħna kibret u n-nar infirex mal-għalqa kollha. Fil-pront il-mamà ħarġet il-mowbajl u ċemplet lill-Pumpieri fuq in-numru 112. Hija qaltilhom fejn kienu qegħdin sabiex isibu l-post malajr. Ftit tal-ħin wara beda jinstema' l-ħoss tat trakk tal-Pumpieri ġej mill-bogħod. In-nar baqa' jikber u jinfirex. Il-Pumpieri daħlu fl-għalqa, ħarġu pajp oħxon u bdew jitfgħu l-ilma fuq in-nar. Fi ftit ħin in-nar intefa'. Bis-saħħa tal-Pumpieri in-nar ma għamilx wisq ħsara. B'hekk ħadd mill-familja ta' Katrina ma weġġa'. Fadalli naqra ħin ieħor, ħanaqra ktib ieħor. Katrina u l-Pustier. Kien żmien il-miliet. Għodwa waħda Katrina qamettejn lill-omma tarma s-siġra tal-miliet. Is-siġra kienet kbira u tal-lewn ħadrani. Il-papà ta' Katrina kien bil-qiegħda mal-mejda tal-kċina jikteb il-kartolini tal-miliet. Katrina resqet lejh u talbitu kartolina. Hija xtaqet tibgħat waħda lill-ħabiba tagħha Lina. Lina u Katrina kienu jmorru l-iskola flimkien. Katrina qabdet il-kuluri u bdiet tikteb u tpinġi fuq ġewwa tal-kartolina. Lina kienet tħobb ħafna l-friefet. Katrina qabdet il-kulur isfar u pinġiet farfet żgħir fil-parti ta' fuq tal-kartolina. Fuq in-naħa t'isfel tal-kartolina, Katrina kitbet isimha u pinġiet qalb roża. Flimkien ma' missiera, Katrina marret timposta l-kartolina fil-kaxxa tal-ittri li kien hemm viċin id-dar tagħhom. Ftit tal-ġranet wara, Katrina kienet qiegħda tilgħab ħdejn is-siġra tal-miliet. Fil-pront daqqet il-qampina tal-bieb. Katrina marret tiġri tara min kien ġie. Hija ftakret f'dak li kienet spiss twissija omma. Il-mamà kienet dejjem tgħid lil Katrina biex ma tiftaħx il-bieb lil nies li ma tkunx tafhom. Wara l-bieb kien hemm il-pustier. Il-mamà fetħet il-bieb u l-pustier tagħha envelop aħmar. Il-mamà ringrazzjatu, għalqet il-bieb u marret ħdejn Katrina.
Il-pussier rikeb il-mutur u telaq. Fuq l-envelop aħmar kien hemm isem Katrina. Hija fetħitu u sabet kartolina kbira ta' Santa Claus. Lina kienet batet kartolina lura lil Katrina għal żmien il-miliet. Fil-kartolina kien hemm ħafna stampi ta' annimali li kienet pinġit Lina stess. Naħseb aħjar imur nfittex dik l-istatwa?